Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Indin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Giuseppe Giulina u Edmond Buġeja. Llum il-Knisja barra li huwa l-erba tal-Madonna nkomplu b'din id-devozzjoni tagħna tal-Erbat. Il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Martin de Porres. Żagħżugħ ta' karnaġġjon skur li jiddedika ħajtu barra li sar reliġjuż jiddedika ħajtu għal foqra. Jew nitolbu hekk din il-grazzja lil Mulej Alla li fil-fqir aħna mhux sempliċement naraw u ngħinuh imqanqlin mis-sentiment għax miskejn, għax m'għandu xejn, għax qed ibati ħanatih miż-żejjed li jiena għandi, imma fil-fqir naraw li ġbija ħajja ta' Kristu. Il-Vanġelu tal-bieraħ, dak li għamiltu ma li żar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nittolbu. U Alla, Inta għaddejt il San Martin de Porres mit-triq tal-umiltà biex wassaltu għal glorja tas-sema. Għamel li ngħixu fuq l-eżempji sbieħ tiegħu biex jistħoqilna li tollina miegħu fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-imħabba hi l-milja tal-liġi. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandament la tagħmilx adulterju, la taqtolx, la tisraqx, la tkunx rejb u kull preċett ieħor u li ma hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx dan il-proxmu, mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Il-kelma tal-Mulej. Ħassal minn wieġbu tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Ħini il-bniedem li jibża mill-Mulej, li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisa li tajbin ikun imbirek flimkien, tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Dawl fid-dlam mifeċċa tajbin, twajjeb ħanin il-bniedem sewa, twajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, rasu merfuwa bil-ġieħ flimkien, tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk tkunu mkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu ħejjin intom fuq komandkom l-Ispirtu ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien kotra kbira ta' nies kienet miexja ma' Ġesu
u dar lejhom u qalilhom min jiġi għandi ma jistax ikun disċiplu tiegħi jekk ma jobgħodx lill-missieru l-omm u l-martu u l-uliedu lil-ħut u s-subien u bniet saħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu jimxi warajja ma jistax ikun disċiplu tiegħi. Għax min minkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett iqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar. Għax jekk riġlielu li qiegħed is-sisjien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini. Kull min jarah jibda jwaqqu għaċċajt u jgħid dan il-bniedem beda jibni u ma kellux ħila jkompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jistax b'10,000 raġel iħabbata ma' min ġej għalih b'20,000 ruħ. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu il-bogħod ikollu jibatlu l-ambaxxata biex jitolbu l-ftehim għal paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun disċiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma ta' Ġesu hija kelma li tiċċalenġjana. Hija kelma li trid tenna nirriflettu ftit fuq l-istat tal-ħajja tiegħi llum, mhux tal-bieraħ, imma issa jien. U l-mulej qed jgħidilna int illum min għandu l-ewwel post f'qalbek? Għaliex jagħmel din id-domanda? Għax aħna nimxu dejjem u nibnu ħajjitna fuq dak li hemm fil-fond ta' qalbna. Jekk l-ewwel post fil-qalb tiegħi huwa l-ġid tal-art, huma l-familjari tiegħi, allura Alla jiġi t-tieni post. Ma nista' qatt ngħid li jien disċiplu tiegħu. Il-mulej dalgħodu hekk irid jerġa' ifakkarna f'din l-għażla fundamentali ta' ħajjitna. Min għandu l-ewwel post fil-qalb tiegħek? Ma' min qed torbot qalbek? Din id-domanda kollha eżjes. Ħadd ma jista' jkun disċipli tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Ma jfissirx li l-mulej iridna ngħixu ta' foqra, imma l-mulej sempliċement qed jistedinna u qed jgħidilna imma int min hemm fil-fond ta' qalbek. Għaliex? Għax jekk jiena nħobb tassew, allura ħanwettaq l-affarijiet kollha kif smajna fl-ewwel qari. Għaliex il-kmandament tal-imħabba jekk jiena nemmen u nasal biex nażel lil Alla biex ikollu l-ewwel post tal-imħabba tiegħi, allura l-imħabba tiegħi ħatasal ukoll għand rabati, għand martek, għand ħutek, għand żewġek, għand il-familjari tiegħek. L-eżempju sabiħ tal-lum ta' San Martin de Porres li ħalla kollox u ħabb il-mulej b'qalbu kollha hekk li rnexxielu jarah, jaqdih u jservih fil-foqra. Hekk li jirnexxielu jgħix ħajja ta' bniedem umli li ma jfittix lilu nnifsu imma jfittex lil Alla fil-persuna tal-oħrajn. Jew mu bil-wifqa u lil Alla li huwa l-imħabba tagħna ejjew nitolbuh
u nresqulu it-talbiet tagħna u taħutna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli tkun għalina tassew l-omm li turina l-imħabba ta' Alla l-Missier. Nitolbu għall-gvernijiet huma li għandhom il-poter sabiex jarfu jiftemu bejnietom u jaħdmu bis-serjetà għal ġid u l-paċi fost il-bnedmin kollha. Nitolbu għalina il-koll biex aħna narfu nimxu fuq id-deċiżjoni fundamentali tal-ħajja tagħna fejn Alla jieħu l-ewwel post. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u imlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' San Martin de Porres. Ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġid ieħor ħliefek. Bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus jedna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek inti dejjem timla lill-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek u tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżist, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dunubietna palma naħfru li minnu ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni.
Nitolbu. Mulej, bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla qiegħda fit-triq ta' imħabtek biex fuq l-eżempju ta' San Martin de Porres u kompli l-opra tajba li bdiet fina sa ma jtemma għal-jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu tliet Ava Marijiet u npoġġu il-familji tagħna, partikolarment dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli. Kif ukoll ma ninsewx dejjem fit-talb tagħna lill-eżies emigranti tagħna. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.